Tajba, insemmulkom fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex, il-YouTube u l-paġna Facebook tal-Knisja f'Għawdex, illi fuq dawn iż-żewġ mezzi mill-lejla se nkunu qegħdin nixandrulkom il-Lectio Divina għal dan iż-żmien qaddis tar-Randan. Kull nhar ta' Ħadd fil-għaxija fis-seba' nistednukom tingħaqdu magħna sabiex nimmeditaw fuq il-kelma ta' Alla bl-għajnuna tal-Biblisti tagħna. Illum l-ewwel Ħadd fi żmien qaddis tar-Randan, il-Biblista Patri Marcello Ghirlando, Franġiskan, se jaqsam magħna riflessjonijiet ispirati mill-Vanġelu skont San Mark kapitlu 1 versi 12 sa 15. Għalhekk ibqgħu magħna llejla sabiex nitolbu imdawli mill-kelma ta' Alla li l-Knisja xxandar f'dan l-ewwel Ħadd tar-Randan u nieħdu sehem anke minn djarna fil-momenti ta' talb u ta' kant illi qed nipproponulkom. Magħhom jien meta wasluk fl-art meddewk biex fuq salib samruk. Kont magħhom jien bl-ikbar ħruxija sammart idejk riġlejk bl-ikbar moħqrija. Kont magħhom jien meta ollewk bejn sema u art bejn żewġ ħabsin poġġewk. Kont magħhom jien mingħajr mistħija lilek għajjart kasbart mingħajr modrija. Kont magħhom jien li smajt il-kliem li l-sentint ta' mħabba maħfra u slim. Kont magħhom jien għax huma jien in-nies tal-lum, in-nies ta' dak iż-żmien. Kont magħhom jien, kont jien il-ħtija li kellek tgħaddi u ġarrab li tbatija. Kont magħhom jien int il-ħaruf divin li mittalija. Int il-ħaruf divin li mittalija. Kont magħhom jien meta wasluk u fl-art meddewk biex fuq salib samruk. Kont magħhom jien bl-ikbar ħruxija sammart idejk riġlejk bl-ikbar moħqrija. Kont magħhom jien meta ollewk bejn sema u art bejn żewġ ħabsin poġġewk. Kont magħhom jien mingħajr mistħija lilek għajjart kasbart mingħajr modrija. Kont magħhom jien li smajt il-kliem li l-sentint ta' mħabba maħfra u slim. Kont magħhom jien għax huma jien in-nies tal-lum, in-nies ta' dak iż-żmien.
كنت معهم يا كنت ين الحدية اللي كلك تعدي وتجرب تتمطير كنت معهم ين انت الحروف دفي لمت عليه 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 Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. ومياك وكل Eżis ħuti nagħtikom merħba għal din il-lezzjo divina fil-bidu ta' dan ir-randan imqaddes. Nagħti merħba lilkom preżenti hawnhekk, ma nagħti merħba wkoll il daw kollha li qed isegwuna fuq il-paġna Facebook ta' Dioċesi tagħna kif ukoll fuq il-paġna YouTube ta' Dioċesi ta' Għawdex. Nsellem ukoll is-semmija anzi telespettaturi tax-Xejk TV. Xi grazzja għandna illi ninġabru biex niggustaw f'dan ir-randan imqaddes il-kelma ta' Alla. L-Ispirtu Qaddis li sejrin insejħu minn hawn ftit ieħor ikattar il-frott bil-100 għal ġenerożità tagħkom li qegħdin tisimgħu u tidħlu b'qalbkom f'din il-lezzjo divina. Ejjew insejħu l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Huwa biss l-Ispirtu illi mhux biss jiftħilna qlubna għall-kelma ta' Alla, ma huwa l-istess Spiritu Qaddis illi jħeġġiġna biex dik il-kelma issir ħajja. Mulej Ġesu, inti nfaħt l-Ispiritu Qaddis tiegħek fuq l-apostli tiegħek miġbura imbeżza fiċ-ċenaklu. Int ħeġġiġt il-qlub taż-żewġ dixxipli ta' Emmaus. Intu tispjegalhom l-Iskrittura. Erġgħu fuq il-lejla fuqna l-koll dan id-don tal-aġeb tal-Ispiritu Santu. Ħeġġilna qalbna bil-qawwa ta' dan l-Ispiritu illi jinti qed tonfoħ fuqna. Int u tispjeganna l-Iskritturi fit-triq tal-ħajja tagħna. U int, Spiritu Qaddis, bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu, issaħħaħ fina. Ħeġġilna qalbna, iftħilna għajnejna, widnejna, qlubna, biex din il-kelma li sejrin nisimgħu nilqawha b'qalbna. Ejja Spiritu Qaddis, ħalli din il-kelma li sejrin naqsmu flimkien issir ħajja fina. Ejja Spiritu Qaddis, biex din il-kelma mhux biss tagħtina skont il-weda ta' Ġesu il-ħajja u l-ħajja bil-kotra, ma tagħmel min fina frott abbundanti. Ejja Spiritu Qaddis, biex il-kelma tibdilna fi xbija ta' Ġesu.
għal-glorja ta' Alla l-Missier, ejja, Spiritu Qaddis, int li mal-Missier u mal-Iben inti glorifikat issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħareġ lil Ġesu fid-deżert u baqa' fid-deżert 40 jum jiġġarrab mix-xitan. Kien jgħix mal-bejjem selvaġġi u kienu jaqduh l-anġli. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilea ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir Lilek Kristu. Araħaddej dak il-mulej għax qed iġor dak is-salib jafas fuq spallej għaliex mentux ma kellimtux għaliex ma bkejtx għax qed inħoss dil-qalb titqal bit-tnub araħaddej dak il-mulej aħjar inqum minar mandum għax jibqa' għaddej jekk nersaq lejh u nħares lejh għaliex mulej diġà fajt id-dnub tiegħi fuq spallej għal min batejt għal min sofrejt għal min dak il-salib ġarrejt għal min tkissert għal min dbiċċert għalfejn dil-mewt għazil għal min batejt għal min sofrejt għal min dak il-salib għal min tkissert għal min dbiċċert għalfejn dil-mewt għażilt.
Peress li jien kelli il-grazzja ngħix fl-Art Imqazza u għal snin twal neħħi dawn is-sentejn tal-COVID-19 kelli anke l-grazzja niggwida ħafna pellegrini fl-Art Imqazza, ovvjament kull darba li naqra l-Vanġelu f'moħħi jitilgħu il-postijiet tal-Vanġelu. Kważi kważi hija reazzjoni spontanja, trid jew ma tridx, moħħok mal-ewwel jivviżwalizza il-postijiet li jissemmew fil-Vanġelu. U fil-fatt anki dan nista' ngħidu anki għall-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu qasir ħafna ta' San Mark illi fih l-Evanġelista jippreżenta bażikament żewġ affarijiet. Il-ġrajja tal-preżenza u t-tiġrib ta' Ġesu mix-xitan fid-deżert u l-bidu solenni tal-Ministeru Pubbliku tiegħu. Uħud minnkom ċert li kellhom il-grazzja li jmorru fl-Art Imqazza u intom tafu li ġeneralment fil-pellegrinaġġi tagħna qabel ma nidħlu fil-belt ta' Ġeriko dejjem nieqfu taħt l-hekk imsejħa għolja tal-kwarantena, bl-Arbi ġebel Karantal, kwarantena, 40 jum. U nispjegaw lill-pellegrini tagħna biex iħarsu l-fuq lejn monasteru Griek Ortodoss mibni propju f'Xifer il-muntanja, mibni fejn it-tradizzjoni tal-Knisja tal-Post tgħidilna li Ġesu iġġarrab mix-xitan. Ġeneralment minħabba il-ftit ħin li jkollna qatt ma jkollna x-xorti nitilgħu fuq dik il-muntanja. Imma għall-grazzja t'Alla nerġa' ngħid inkelli x-xorti nitla diversi drabi. Meta kont nistudja Ġerusalemm ħafna snin ilu, issa niftakar illi fl-aħħar 5 ta' Ottubru konna ninżlu Ġeriko, immorru infakru il-mamudija ta' Ġesu propju f'xatt ix-xmara Ġordan u eżattament wara konna mmorru taħt din il-muntanja tal-kwarantena u nitilgħuha bil-mixi. Ovvjament meta għamilta l-ewwel darba kienet esperjenza tal-ġenn għaliex kont għadni saċerdot żagħżugħ u allura l-muntanja illi ddum tiela daqs nofsija ma qatatlix qalbi. L-aħħar darba li mort 3 snin ilu ma' grupp ta' seminaristi mill-Arċidjoċesi ta' Malta, avolja ma mxejniex u ma tlajniex il-muntanja, ma tlajna bil-cable car. Imma mbagħad kien hemm 6 solari taraċ għall-monasteru illi ħsibt nisemmewt. Kienu s-satej u nofs ta' war nofsinhar, 43 degrees sħana u qed naħseb semmut propju fejn iġġarrab Ġesu. Mal-grazzja t'Alla il-bambin ħafirili. Però dejjem niftakar qabel ma nidħlu fil-Vanġelu is-sensazzjoni sabiħa illi ħassejt f'qalbi l-ewwel darba illi dħalt f'dan il-monasteru ċkejken tal-Knisja Griega Ortodossa illi iħares kappella u għar u anki blata fejn jingħad illi Ġesu talab u ġie mġarrab mix-xitan. Minn fuq dik il-muntanja il-veduta hija tal-ġenn għaliex taħtek tara l-oasi ta' Ġeriko u tkun tista' anke tilmaħ fil-bogħod il-baħar il-mejjed. Meta dħalna fil-kappella din l-ewwel darba mimlija ikoni antikismi, meta dħalna fil-kappella u missejt dik il-blata li skont it-tradizzjoni magħha serraħ Ġesu fit-talb tiegħu u fit-tiġrib tiegħu, ħassejt sensazzjoni kbira ta' mħabba.
Issa aħna ħafna drabi meta naqraw il-Vanġelu tat-tiġrib ta' Ġesu fid-deżert qisu bħal donnu nidħlu fl-ispirtu ta' dram tal-biża', il-konfront bejn l-iben Alla u x-xitan, l-għadu antik tal-bniedem. Imma jien f'dak il-moment ħassejt kienet emozzjoni mhux tant it-toqol jew il-biża' tal-esperjenza drammatika ta' Ġesu, imma l-xi raġuni u llum nifhem għaliex forsi aktar minn dak iż-żmien, imma sensazzjoni kbira ta' mħabba. Ta' dan Ġesu illi jgħaddi 40 jum fid-deżert, Matteo u Luqa jgħidulna li Ġesu sam, talab u fuq kollox dak huwa l-musmar komuni li jolqtu it-tlet evanġelisti, Ġesu jiġi mġarrab mix-xitan. U hija propju fl-ottika tal-imħabba illi nixtieq illi niggustaw dan il-Vanġelu qasir ħafna. San Mark ma jidħolx f'ħafna dettalji dwar din il-ġrajja bħalma jagħmel Matteo u Luqa, imma dak li għandu jgħidu fil-qosor u jgħaddi messaġġ importanti. Tgħidu li għaliex ser taqra dan il-Vanġelu fl-ottika tal-imħabba. Ila li xina nemmen illi dan il-Vanġelu qasir tal-Evanġelista San Mark irridu naqrawh fid-dawl ta' dak illi jikteb l-istess Evanġelista eżattament qabel. Intom tafu x'jikteb San Mark, jerġa' biftit kliem jiddeskrivi il-mamudija ta' Ġesu minn Ġwanni fix-xmara Ġordan. Ma jagħtinix ħafna dettalji, imma jagħtina l-aktar ħaġa importanti. U għalija l-aktar ħaġa importanti fil-mamudija ta' Ġesu, mamudija li ddawwa l-mbagħad din il-ġrajja li għadna kemm qrajna, li għadda kif ġiet imxandra lilna fil-Vanġelu, hija dik il-kelma tal-missier lil Ġesu. Inti ibni l-Aziz, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Kemm hi sabiħa. Attenti però, il għaliex jekk Alla jrid nhar il-Ħadd fil-Vanġelu tat-Trasfigurazzjoni sejrin nisimgħu kważi l-istess kelma. U ngħid kważi l-istess kelma il għaliex nhar il-Ħadd il-missier ma jgħidx inti ibni l-Aziz, fik sibt il-għaxqa tiegħi, imma il-missier jistqar b'mod solenni lill-apostli danu ibni l-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħi. Forsi intom tgħiduli imma x'differenza hemm? Għalija hemm biss ta' differenza. Fis-sens illi xin Ġesu jinżel fl-ilmijiet tax-xmara qaddisa Ġordan, ix-xmara li hija kważi kważi l-arterja tad-demm li tagħti l-ħajja lill-istorja tas-salvazzjoni u joħroġ minn dawk l-ilmijiet, Ġesu jagħmel esperjenza tremenda tal-imħabba tal-missier għalih. Inti ibni l-Aziz,
Fik sibt il-għaxqa tiegħi. Jien dejjem niddeskrivi din il-kelma, din il-ġrajja, din l-esperjenza bħala tannieqa ta' mħabba tal-missier għal Ġesu. Isu bħal donnu u ekku illi f'dak il-moment Ġesu jħossġo fih tsunami ta' mħabba, jesperjenza sa fil-fond tal-eżistenza tiegħu kemm Alla l-missier, kemm missieru tas-sema iħobbu. Meta wieħed jipprova jidħol f'din l-esperjenza hija xi ħaġa tal-ġenn. Ġesu kważi kważi jiġi ixxukjat fis-sens pożittiv mill-imħabba tremenda tal-missier għalih. Jien xi kultant b'nofs ċajta peress li il-mamudija ta' Ġesu huwa l-ewwel misteru tad-dawl fis-sensiela tal-misteri tar-Rużarju, dejjem nuża l-aġġettiv hija esperjenza elettrifikanti. Ġesu fl-umanità tiegħu iħoss dik l-imħabba tal-missier. U ma naħsibx li tistgħu tgħidu li qed neżaġera. Il għaliex intom tafu x'jidher u x'jinżel fuq Ġesu fil-mument tal-mamudija tiegħu. L-Ispiritu Santu forma ta' ħamiema. U intom li forsi bħali tiftakru ftit il-katekizmu ta' meta konna żgħar, għad-domanda minnu l-Ispiritu Santu fost ħafna tweġibiet konna ngħidu u ekku illi l-Ispiritu Santu huwa l-imħabba tal-missier għal Ġesu u l-imħabba ta' Ġesu għal missier. Fil-mument tal-mamudija, propju f'dik il-ġrajja qabel it-tiġrib tiegħu fid-deżert, Ġesu jiġi siġillat, jiġi konsagrat mill-imħabba tremenda tal-missier illi tidħol f'demmu, iġġennu biex ħajtu kollha minn dak il-moment sal-għotja sħiħa tiegħu fuq is-salib issir tweġiba ta' mħabba għall-missier. Kważi kważi nistgħu ngħidu li kull ġrajja minn issa l-qudiem fil-ħajja ta' Ġesu sal-aħħar nifs missier fidejk jinnerħi ruħi issir tweġiba ta' mħabba, risposta għal dik l-imħabba li Ġesu esperjenza fil-fond tal-eżistenza tiegħu dakinhar li Ġwanni għamdu fix-xmara Ġordan. Hija f'din l-ottika illi nistgħu nifhmu il għaliex Ġesu jgħaddi 40 jum fid-deżert. Intom tafu li n-numru 40 fl-Iskrittura ħafna drabi huwa numru simboliku. Ifisser perjodu twil ta' formazzjoni. Allura nistgħu ngħidu l-40 sena tal-Lut mixjin fid-deżert u għal-perjodu tal-formazzjoni tal-qalb tal-poplu Alla illi iħejji ruħu biex jingħaqad permezz tal-patt fuq is-Sinaj ma' Alla. L-40 jum ta' Ġesu fid-deżert hija tħejjija twila
għal-ministeru pubbliku tiegħu. L-40 jum illi San Luqa jsemmi pereżempju mill-qawmin minn bejn l-imwiet sa tluq fis-sema ta' Ġesu. U għal-jiem tal-formazzjoni, tal-qlub tal-apostli biex iħejju ruħhom ħalli jsiru knisja ta' Kristu bl-inżul tal-Ispirtu Santu fil-Pentekoste. Ġesu mimli mħabba u għax immexxi mill-imħabba jażel li jgħaddi dan iż-żmien twil 40 jum ta' sawm, ta' talb fid-deżert bħala tħejjija għal-ministeru pubbliku tiegħu. Għalhekk San Mark jgħid li Spiritu ħareġ lil Ġesu fid-deżert. Aħna medniex ftit sekondi ilu li kull azzjoni ta' Ġesu, kull kelma ta' Ġesu kellha tkun imqanqla mill-imħabba, kellha tkun imqanqla allura minn dak l-Ispiritu Santu li huwa mħabba li bih u ġie konsagrat fil-mument tal-mamudija tiegħu. Għalhekk San Mark jinsisti huwa l-Ispiritu li ħareġ lil Ġesu fid-deżert. Hija l-imħabba illi għanqlet lil Ġesu li għal żmien twil jidħol attenti f'intimità mal-Missier. Min jaf kemm il-darba Dun Anton spjegalkom il-kunċett, Monsignor Isqof, skużawni, il-kunċett tad-deżert fl-Iskrittura. Min jaf kemm il-darba smajtuha. Id-deżert huwa l-post tal-intimità malla. Id-deżert huwa l-post fejn terġa' tiskopri l-imħabba t'Alla. Id-deżert huwa l-post ta' tħejjija tal-qalb biex tgħix il-patt, biex tgħix fil-fedeltà il-patt malla. Id-deżert fl-Iskrittura huwa anki l-post tat-tiġrib. Id-deżert huwa l-post fejn fiskiet issib lilek innifsek. Kunċett sabiħ immens tad-deżert fl-Iskrittura. Mhux ta' bxejn allura. Nerġa' ngħid li San Mark jinsisti illi l-Ispirtu, l-imħabba tal-Missier anqlet lil Ġesu biex imur fid-deżert. Aħna ħafna drabi kifet fil-bidu ta' din il-lezzjon norbtu din il-ġrajja daqs li kieku xi ħaġa tal-biża' drammatika għax Ġesu jaffronta lil Satana, l-għadu antik tagħna. Imma qabel il-ġrajja ta' tiġrib ma nistawx ma nimmaġinawx imlaqmin fil-kunċett tad-deżert illi Ġesu jażel dan il-post tad-deżert ta' Ġuda biex dik l-imħabba tremenda tal-Missier illi tagħha kien għamel esperjenza ikompli jiggusta fiskiet waħdu miftum mill-ikel u x-xorb, konċentrat biss fuq l-imħabba tremenda tal-Missier għalih u ovvjament l-għarfien tiegħu li kien liben talla mamul bniedem.
xi ġmiel. Meta naħsbu fid-deżert, l-ewwel u qabel kollox bħala l-post tan-namrar. Tiġini f'moħħi il-kelma ta' Osea, il-profeta, illi qudiem l-infedeltà tal-arusa tal-poplu l-mażul, Alla permezz tal-profeta jerġa' jsejjaħ il-poplu biex jerġa' jinnamra miegħu fid-deżert, jinnaħodha fid-deżert lil-qalba inkellem u jitannili bħal fi żmien Żożiti. Forsi intom ma tafux kemm huma qawwijin il-verbi fl-Ebrajk, fil-lingwa oriġinali. Kieku bl-Ingliż ngħidu the whispering of love. Ħafna minnkom kopji. U kollna nnamrajna f'xi mument f'ħajjitna. U taw kif konna ninnamraw. Sa mhux sentikom lezzjoni fuq in-namrar. Imma illi inti titrasmetti bil-ġentilezza, the whispering of love, is-sentiment, il-passjoni tal-imħabba li tħoss għall-arusa tiegħek. Anki d-deżert fl-Iskrittura għalija l-ewwel u qabel kollox u għal-post fejn skont il-profeta Osea il-poplu jerġa' jidħol fid-dram sabiħ tal-imħabba talla għalih lil-qalba inkellem. U hemm twieġeb tannili bħal meta kienet żagħżugħa xi ġmiel. U propju għalhekk illi meta Marku jgħid li Spiritu ħareġ lil Ġesu fid-deżert, jiena ngħid illi l-ewwel u qabel kollox kien propju għalhekk. The whispering of love between the Father and the Son. Ġesu jidħol fl-intimità, jaraf aktar l-imħabba tal-Missier. Jiskopri l-ġmiel tal-identità tiegħu, liben talla maħbub mill-Missier. Xi ġmiel. U meta wieħed jiftakar illi żgur mhux forsi din l-intimità ta' mħabba ġiet imsoqqija mit-talb ta' Ġesu. Min Ġesu illi żgur fetaħ widnejh u qalbu anki għall-kelma miktuba tal-Alla. 40 jum ta' sagrifiċċju u penitenza kieku ngħidu aħna, imma kif ngħidu bl-Ingliż illi kienu worth it. Ila li Ġesu jkompli jitlaqqam f'din l-esperjenza tal-imħabba. Jiggosta fil-fond ta' qalbu il-filjolanza divina tiegħu. Allura jiena nifhem ħanoħloq pont tal-ftit sekondi ma' Luqa u ma' Mattew. Għalhekk jiena nifhem il-kliem tax-xitan meta fil-Vanġeli sinottiċi l-oħra għal 3 darbiet dan jittanta iġarrab lil Ġesu. Aħna forsi ħafna drabi nieqfu fuq it-tentazzjoni, il-ħobs li jgħidlu għamlu, il-ġebel li jsir ħobs, il-poter
l-użu l-abbuż tal-iskrittura, ma tgħix l-iskrittura, aqbes li jibatlek l-anġli. Pero f'din l-ottika tal-imħabba tolqotni ħafna aktar l-ewwel parti tat-tiġrib diaboliku. Għax huwa tiġrib li aħna ngħaddu minnu bħal Ġesu sal-lum. X'jgħidlu x-xitan? Jekk inti liben Alla, jekk inti il-Messija, araw l-aqal fis-sens ħażin, il-ħażen tax-xitan. Ġesu li qed jisprofonda ruħu fl-imħabba tal-Missier, Ġesu li qed jiggosta, jitlibbes, jitħażem bl-għarfien tal-filjolanza divina tiegħu u jiġi t-tentatur u jgħidu idaħħallu is-susa tad-dubju. Jekk inti li bent Alla rawx ħażen. Ġesu li jiggosta l-imħabba tal-Missier bil-qawwa tal-Ispiritu u l-Ispiritu ħażin, l-għadu antik tal-bniedem tagħna idaħħal is-susa tad-dubju għall-imħabba tal-Missier. Tiġrib fil-veru sens diaboliku. San Mark ma jgħid xejn, imma b'daqqa ta' pinna għarfa ħafna jurina li Ġesu ħareġ rebbieħ meta jgħid kien jgħix mal-bejjem selvaġġi u kienu jaqduh l-anġli. Il-bejjem selvaġġi huma l-edewwa tal-bniedem, imma fid-dawl tal-Iskrittura il-mibeda bejn il-bejjem u l-bniedem, bejn l-art u l-bniedem kien frott id-dnub. Meta l-bniedem jidħol f'armonija mar-rieda tal-Alla għalih, bħalma għamel Ġesu bir-rebħa tiegħu fuq it-tiġrib tax-xitan, allura l-bniedem jidħol ukoll f'armonija mal-ħolqien u mal-ħlejja. Ġibilkom eżempju ċkejken biex tifmuni. Ma nafx kemm intom mitħla ta' San Franġisk ta' Sisi. Waħda mill-fjuretti tiegħu huma stejjer popolari, antikismi. Hemm l-istorja tal-lupu ta' Gubbio. Hija storja ta' lupu li kien qed jattakka in-nies tal-belt ta' Gubbio u jsejħu lil San Franġisk biex jimmansah. U skont il-fjurett, San Franġisk jimmansah u jħabbu maċ-ċittadini tal-belt. Issa ħafna studjużi tal-fonti Franċeskane jgħidu jista' jkun dan huwa hija storja simbolika. Però naħseb li hija reali fl-opinjoni tiegħi. Għax meta l-bniedem jissielet kontra d-dnub, jidħol f'armonija ma' Alla, mar-rieda tal-Alla għalih, allura iva, bħal Franġisku ta' Assisi, jidħol f'armonija mal-ħolqien u mal-ħlejja. Tant li l-unika reazzjoni spontanja li tiġik
hija li tfaħħar lill-Alla għal-ħolqien. Tkun infaħħar għal-ħolqien missier. Ġesu seta għax rebaħ lix-xitan, għax imqanqal mill-imħabba daħal f'armonija perfetta mar-rida tal-Alla, seta jgħix mal-bejjem selvaġġi u kienu jaqduh l-anġli. Kemm sabiħa din. U kemm forsi ma ntuwiex importanza. Aħna nemmnu fl-eżistenza tal-anġli, għaddejja tal-Vanġelu u għaddejja tagħna. Għaddejja ta' Ġesu, ila li xandru it-tnissil u t-twelid tiegħu, jifirħu fit-twelid tiegħu, ixandru l-qawmin tiegħu quddiem il-qabar vojt, imma anki għaddejja tagħna. Ma nistax ma nġibx quddiem għajnejja magħkom dik id-deskrizzjoni sabiħa immens tal-awtur sagru tal-Ittra lil-Lut, illi jolqot il-musmar fuq rasu kif ngħidu bil-Malti, u nimmaġina wkoll blawċi, illi l-anġli huma ministri tal-Alla, għaddejja tal-Alla, mibawta biex jaqdu lil daw kollha li huma msejħin għas-salvazzjoni. X'konsolazzjoni. Ir-realtà tal-anġli li jaqdu lil Ġesu fid-deżert tfakkarna fir-realtà tal-anġli li jindukrawna, jieħdu ħsiebna u mal-qaddisin imexxuna lejn il-merat ta' dejjem. In-namrar tad-deżert jingħala il-kapitlu tan-namrar fid-deżert u Ġesu mqanqal mill-istess imħabba jibda l-ministeru pubbliku tiegħu. Ministeru li skont San Marku huwa splużjoni tal-qalb mimlija mħabba ta' Ġesu għal bnedmin. Wara li arrestaw lil Ġwanni. U aktar il-qudiem San Mark jgħid ir-raġuni għaliex ġie arrestat Ġwanni. Arrest li jispiċċa bil-qtuħ ir-ras minħabba il-passjoni, is-sensualità inkontrollata tat-tetrarka Erodi. Ekku wara li arrestaw lil Ġwanni jingħala il-kapitlu ta' tħejjija. Ġesu mar il-Galilija, ixandar l-Evanġelju tal-Alla u jgħid iż-żmien huwa mitmum. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. L-Evanġelju tal-Alla huwa Ġesu. San Mark jibda propju l-Vanġelu tiegħu bid-dikjarazzjoni solenni l-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu huwa il-bxara tajba. Ġesu huwa l-iben tal-Alla illi bil-predikazzjoni tiegħu, bil-missjoni kollha tiegħu kellu jxandar li waslet is-saltna ta' Alla. Is-saltna tal-imħabba. Iż-żmien huwa mitmum. Kemm stennew il-Lut li jintemm li ż-żmien jasal fil-milja tiegħu u titnissel u titwielet is-saltna tal-Alla. Għastafu intom
kemm stennija kien hemm għal din il-milja ta' żmien illi xandar Ġesu il-Farizej illi kienu jemnu li aktar ma josservaw il-liġi breqqa aktar ser tasal il-milja ta' żmien, l-esseni ta' Qumran li tamaw li aktar ma tissaffa d-dinja tasal il-milja ta' żminijiet, id-żeloti illi jemnu li żmien jasal meta huma b'vjolenza jeqilbu l-poter barrani u jwaqfu huma is-saltna tal-Alla. Tindunaw jisu bħal donnu kienu waqgħu fl-iżball kważi diaboliku li jkunu huma illi iwasslu jew itemmu iż-żmien għat-tnissil u t-twelid tas-saltna tal-Alla. Ma s-saltna tal-imħabba li tidher f'Ġesu hija biss inizjattiva tal-Alla. Is-saltna tal-imħabba hija biss inizjattiva tal-Alla permezz ta' Ġesu. Smajnija fil-bidu tal-ittra pastorali tal-isfijiet tagħna llum meta qalu li l-qofol tal-Vanġelu jagħtijinna Ġesu. Alla hekk ħabb id-dinja illi bat lill-ibnu l-waħdini mhux biex jikkundanna imma biex kull min jemmen isalva. Xi ġmiel meta nġibu quddiem għajnejna lil dan Ġesu tant mimli bl-imħabba tal-Alla illi kull kelma tiegħu, kull fejqan tiegħu, kull eżorċiżmu tiegħu, salotja tiegħu fuq is-salib isiru espressjoni tal-wiċċ mimli ħliena ta' Alla l-Missier. Dik għal Marku, għal San Mark, hija s-saltna ta' Alla. Ġesu jitlob l-indima u l-fidi. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Forsi huma kliem li xi kultant bħall-ilma fuq il-papri tant smajnihom illi hemm ir-riskju li ma jinżlux fil-qalb. Qisu bħal donnu Ġesu qed jgħid bidlu kompletament il-mod kif taħsbu. Ħejju ruħkom għas-sorpriża tremenda ta' Alla illi tidher f'Ġesu. Ħejju ruħkom għall-imħabba tremenda ta' Alla li ser tidher mhux biss fil-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu, imma li ser tidher fl-eqqel tagħha fl-iskandlu tas-salib. Skandlu għall-Lut u bluha għall-pagani. Bidlu moħħkom biex temnu fil-bxara tajba ta' kemm Alla jħobbkom permezz tiegħi, ta' kemm Alla jħobbkom permezz ta' Ġesu.
ħan proponi ftit mistoqsijiet żgħar u mbagħad nagħmlu mument ta' skiet. Għad ħsibna f'Ġesu illi jiġi mimli bl-imħabba tal-Missier għalih. Għad ħsibna li bil-qawwa ta' Ġesu il-Missier jixtieq isakkarna bl-imħabba tremenda tiegħu għalina. Jekk inti li bent Alla, għad ħsibna illi l-ar tiġrib li bih ġarrabna Satana u meta jġanna niddubitaw li Alla jħobbna. Is-saltna ta' Alla hija preżenti fejn hemm l-imħabba. Kemm jien bennej ta' din is-saltna imwassla minn Ġesu. Ġabkom nqumu bil-wifqa talba tal-Missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti. Fis-sema hekk dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum. Għatina l-lum. Aħfrilna it-nubit tagħna. Aħfrilna it-nubit tagħna. Bħalma aħna l-kol
lil-min ħati għalina la taħalix fl-ebda tiġri iżda ħlisna min kull deni bissirna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liban u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla. Crucified, laid behind the tomb, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me, crucified, laid behind the stone. You live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me. Above all, you took the fall and thought of me. Above all, ikun nfaħħar Ġesu Kristu. U hekk eżis segwaċi tal-medja soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex li segwejtuna permezz tal-paġni ta' Facebook u ta' YouTube kif ukoll telespettaturi permezz tat televiżjoni, nirringrazzjawkom illi kontu magħna għal din ix-xandira diretta fejn wassalna l-lezzju divina tal-ewwel ħadd tar-Randan imqaddes. Lezzju li kienet immexxija mill-Biblista Patri Marcello Ghirlando Franġiskan dwar il-Vanġelu tal-ewwel ħadd tar-Randan, il-Vanġelu tat-Tentazzjonijiet meħud minn Sammar kapitlu 1 versi 12 sa 15. Waqt li min jixtieq jista' jerġa' jsegwi dan il-filmat ta' din ix-xandira fuq il-paġni illi semmejnielkom, inħeġġukom biex tingħaqdu magħna il-ġimgħa d-dieħla it-tieni ħadd tar-Randan fejn il-Biblista Monsinjur Lawrenz Xiberra ser jikkommenta anke permezz tal-meditazzjoni tiegħu fuq il-Vanġelu tat-tieni ħadd tar-Randan. Sakemm niltaqgħu dakinhar nixtiequlkom ġimgħa sabiħa f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan. Insellmulkom.